L-2017 bdiet fuq nota pożittiva s-settur turistiku f'pajjiżna. F'Jannar, l-ammont ta' nies li qattaw il-jieli f'lukandi u stabilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva oħra reġistrati hawn Malta laħħaq is-86,854 persuna. Li b'kollox qattaw aktar minn 452,000 lejl fil-156 akkomodazzjoni turistika li hawn irreġistrati hawn Malta. Dan skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wrid żieda ta' aktar minn 17% fin-numru ta' persuni li qattaw lejl f'dawn l-istabilimenti meta mqabbel ma' Jannar tal-2016. Il-lukandi ta' erba' stilel kienu l-għażla preferuta. Fil-fatt, aktar minn 36,800 persuna qattaw il-jieli f'akkomodazzjoni ta' erba' stilel. F'lukandi u stabilimenti fil-Gżira Awċija kien hemm tnaqqis minimu ta' 11 persuna fin-numru ta' persuni li qattaw il-jieli f'akkomodazzjoni kollettiva meta mqabbel ma' Jannar tal-2016. Iżda kien hemm żieda ta' 2.6% fin-numru tal-jieli li qattaw biex b'hekk xorta waħda ġie reġistrat tkabbir.